Hekk kif għaddit aktar minn ġimgħa jiem sħaħ, s'issa ħadd għadu ma jaf sar minn Joe Kalleja Matuk u martu Marzja. Kalleja Matuk huwa l-istess persuna li allegatament ipprova jdaħħal f'pajjiżna xi splussiv u jixtri mid-dark web il-velenu. L-istess persuna li nqabad iġorr arma tan-nar fuq persuntu mingħajr liċenzja waqt li kien qed jiġbed filmat u jsuq. L-akkużat ta' 36 sena kien instab ħatiflu li għadda tant li weħel 5 snin ħabs. Iżda ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet wara li appella sentenza li ngħata. Għal-jimsa, Joe kien naqas milli jiffirma fl-ansa tal-pulizija waħda mill-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Skont rapporti fil-medja, il-kopja tinsab maħruba marret lejn is-Serbja, għalkemm il-pulizija għadha ma konfermat xejn dwar dan il-każ. NetNews għamel kuntatt mal-pulizija dwar dan il-każ u wara jumejn ta' stennija ħadna biss it-tweġiba li Joe jinsab fuq il-lista ta' persuni mfittxija u qed jittieħdu l-azzjonijiet neċessarji, għalkemm dawn l-azzjonijiet ma ġew speċifikati. Fil-fatt, minn din il-lista ta' 5 mistoqsijiet, konferma li hemm rapporti dwar lejbien tal-kopja, konferma dwar jekk il-kopja tinsabx maħruba lejn is-Serbja, jekk l-Interpol ġewx marfa dwar Joe, jekk sarx mandat ta' arrest Ewropew u kif il-kopja rnexxila taħrab mill-pajjiż fil-waqt li ma mezz ta' trasport intuża, il-pulizija ma wieġbet l-ebda minnhom għajr waħda permezz ta' tweġiba xotta. Ir-raġel infittex għandu rekord kriminali twil kif ukoll mhux l-ewwel darba li ħarab mill-pajjiż meta kien jinsab fuq bejl. Infatti, lura fl-2015 ġie arrestat abbord ferrovija fi Sqallija li kienet sejra lejn Italja, wara li telaq minn Malta kif affaċċja proċeduri kriminali relatati ma' traffikar tal-kannabis.